Parti essenzjali eżistijaj mit-tiġdid tal-ħajja tal-Knisja hija anke t-tiġdid fil-ħajja sagramentali tal-Knisja. Jiġifieri it-tiġdid kif aħna niċċelebraw, kif aħna ngħixu, kif aħna ngħixu mhux biss minn barra b'mod esterjuri imma anke minn ġewwa b'mod interjuri is-sagramenti tal-Knisja. Fit-tradizzjoni tagħna Kattolika eżistijaj aħna Knisja sagramentali. Maħniex bħal ċerti denominazzjonijiet insara, jiġifieri ħutna insara mamdin bħalna li mhumiex Kattoliċi illi m'għandhomx is-sagramenti. Aħna l-Knisja eżistijaj dejjem żammet kemm il-kelma kif ukoll is-sagramenti bħala azzjonijiet ta' Kristu fi ħdan il-Knisja tiegħu. Is-sagramenti huma azzjoni ta' Ġesu mela f'kull sagrament huwa Kristu illi jaħdem, Kristu rxoxt. Is-sagramenti tal-Knisja eżistijaj importanti li aħna ma nħarsux lejhom bħala xi rid imma bħala azzjoni ta' Ġesu irxuxtat. Fis-sagramenti hemm dejjem il-preżenza tal-irxoxt. Is-sagramenti dejjem huma laqa ma' Kristu irxoxt. Huma sinjali li jidhru minn barra li nistgħu nipperċepuhom bis-sensi tagħna, però li jagħtuna il-grazzja ta' Kristu irxoxt. Il-grazzja ta' Kristu irxoxt hija dejjem l-Ispirtu Santu. Eżistijaj. Ġesu irxuxtat mill-mewt jidħol fiċ-ċenaklu, jonfoħ l-Ispirtu tiegħu fuq l-Apostli u jgħidilhom ħudu l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu huwa l-ikbar rigal li Kristu rxuxtat jista' jagħti lilek u lili. U allura eżistijaj fis-sagramenti kollha huma azzjoni ta' Kristu faqda waħda mal-Knisja tiegħu, mela mhux Ġesu rxuxtat waħdu, imma Ġesu maqut mal-Knisja. Mela dejjem hemm il-preżenza ta' Kristu li qed jagħtina l-Ispirtu f'ċirkustanzi differenti. Fis-seba' sagramenti eżistijaj naraw illi hekk fil-Magħmudija Ġesu jagħtina l-Ispirtu tiegħu biex jagħtina ħajja ġdida. X'ħajja jgħid il-ħajja ġdida? Il-ħajja tat-Trinità, il-ħajja tal-imħabba. Fil-Griżma tal-Isqof, l-Ispirtu Santu jagħtina il-qawwa tiegħu bid-doni tiegħu biex aħna nkunu nistgħu nixbħu lil Ġesu. Fl-Ewkaristija eżistijaj, il-Mulej Ġesu jagħtina lilu nnifsu fil-ħobs l-imbiti konsagrati biex meta nirċevuh aħna nimtlew bl-Ispiritu Santu. Fil-qrar, aħna mhux biss nirċievu il-maħfra isna qegħdin ġo xi qorti u l-imħallef jiddeċidi jaħfrinna, hija wisq iktar minn hekk għax aħna Ġesu diġà ħafrinna kollox fuq is-salib, ħafrinna qabel ma nidna u qabel ma nqerru. Imma aħna fil-qrar nirċievu aħna il-maħfra li diġà għandna u nimtlew bl-Ispirtu Qaddis jekk noqogħdu attenti anke għat-talba tal-maħfra li jgħidilna s-saċerdot, aħna ngħidula l-assoluzzjoni, ċifieri ġejt maħlul bid-nubit tiegħek. F'dik it-talba però hija wisq iktar minn sempliċement assoluzzjoni, x'meta nitkellmu mill-assoluzzjoni, il-qrar noħduh mill-mentalità ġuridika ta' liġi. Ksirt xi ħaġa, għamilt id-dnub u ġejt assolt. No? Imma hemm realtà aktar profonda minn sempliċement l-assoluzzjoni il-dnub tiegħek ġi imneħħi. Imma int qed tirċievi l-Ispiritu. Jagħtik islim minnhom jgħidilna jaħfirlek dnubietek, jagħtik islim. Dan islim huwa slim tal-Ispiritu Santu. L-istess l-ordni sagri eżistijaj. Is-saċerdot il-ġdid jirċievi l-qawwa tal-Ispiritu illi twaħdu ma' Ġesu ħalli jkun jista' f'isem il-Mulej Ġesu bil-qawwa tal-Ispiritu jxandar il-kelma, jaħfer id-dnubiet, jikkonsagra l-Ewkaristija, jagħmel etc. L-istess fi żwieġ. Iż-żwieġ huwa mument meta l-koppja tirċievi l-Ispiritu Santu fis-sagrament ta' żwieġ biex l-imħabba umana tiġi trasformata, xi huwa dejjem l-Ispiritu Santu li trasforma. Tiġi trasformata
u mollija l-livell tal-imħabba bej Kristu u l-Knisja, bej Alla u l-bniedem. Imbagħad hemm is-seba' sagrament, is-sagrament ukoll tal-griżma tal-morda, id-dilka tal-morda, li huwa ukoll għotja tal-Ispiritu Santu illi jfejjaq. Għaliex Ġesu kien ifejjaq bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. U fis-sagrament tad-dilka tal-morda aħna nirċievu l-Ispiritu li jfejjaqna. U llum xtaqt propju nieqaf fuq is-sagrament tad-dilka tal-morda għal raġunijiet differenti. L-ewwel ħaġa kif tafu jiena qiegħed naħdem bħala kappillan fl-Isptar Mater Dei u waħda mill-affarijiet li aħna l-Patrijiet Kapuċċini li naħdmu fl-Isptar Mater Dei, mhux biss niffoka fuq dak li qed nagħmlu bħalissa, hija wkoll li niċċelebraw is-sagrament tad-dilka tal-morda mal-morda. It-tieni raġuni għaliex nixtieq anke nagħmel riflessjoni fuq is-sagrament tad-dilka tal-morda u għaliex il-bżonn li għandna bżonn niġġeddu f'dan is-sagrament. Jiena naħseb li wara l-Konċilju Vatikan it-tieni imxejna ħafna anke aħna bħala Knisja f'Malta, però nħoss li għatfadlilna x'naqtfu biex dan is-sagrament fil-verità niskopruh, dan is-sagrament jiġġedded kif għandu jkun is-sagrament tad-dilka tal-morda. Ewwel ħaġa nixtieq illi naqra s-silta mill-Littra ta' San Ġagbu li minna huwa ispirat dan is-sakrament. Il-Knisja tos ħafna din is-silta sabiex tgħinna niċċelebraw is-sagrament tad-dilka tal-morda. Jekk xi ħadd irid jieħu nota, Littra ta' San Ġagbu, kapitlu 5, ħanaqra minn vers 13 sa vers 18. Mela Ġagbu kapitlu 5 minn vers 13 sa 18 u jgħidilnek. Hemm xi ħadd fostkom imnikket, ħalli dan jitlob. Hemm xi ħadd ferħan, ħalli jkanta s-salmi. Hemm xi ħadd marit fostkom, ħalli dan isejjaħ il-Presbiteri tal-Knisja. Dawn jitolbu għalih u jidilkuh biż-żejt f'isem il-mulej. It-talba tal-fidi issalva lil marit u l-mulej jqajmu. U jekk ikun għamel xi dnubiet jinħafrulu. Stqarru wieħed il-ieħor in-nuqqasijiet tagħkom u tolbu għal xulxin biex hekk tfiequ. It-talba tal-bniedem ġust magħmula bil-ħerqa għandha qawwa kbira. Elija bniedem bħalna kien. Meta talab bil-ħerqa biex ma tagħmilx ix-xita għal 3 snin u 6 xhur sħaħ, ix-xita m'għamlitx fuq l-art. U meta reġa' talab, is-sema rrat ix-xita u l-art għamlet il-frott. Hawnhekk għandna Steve din il-kelma ftit elementi illi insibuhom fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagrament tad-dilka tal-morda, hekk mod speċjali mill-aspett interjuri kif għandna niċċelebraw dan is-sagrament illi jiena nħoss li huma ħafna importanti li nirriflettu fuqhom. L-ewwel ħaġa importanti l-kuntest li hekk id-dilka biż-żejt lil marit għaliex il-griżma tfisser dilka. Din id-dilka issir f'liema kuntest San Ġagbu qed jgħid. San Ġagbu jsemmi 3 kategoriji ta' persuni. L-ewwel jgħid hemm xi ħadd fostkom imnikket, ħalli dan jitlob. Mela id-dilka tal-morda mhijiex għal min hu mnikket. Hemm xi ħadd ferħan, ħalli dan ikanta s-salmi. Dilka tal-morda mhux meta aħna fi stat ta' verħ. Hemm xi ħadd marit fostkom? Ħalli dan isejjaħ il-Presbiteri tal-Knisja biex dawn jitolbu għalih jidilkuh biż-żejt f'isem il-mulej. It-talba tal-fidi ssalva l-marit u l-mulej jqajmu. U jekk ikun għamel xi dnubiet jinħafrulu. Mela, l-ewwel ħaġa li qed naraw issa t-tielet kategorija, hemm xi ħadd marit? Mela, mhijiex is-sagrament mhuwiex għal min qed imut. Min qed imut jingħatalu wkoll u ngħidulkom għaliex. Imma il-kelma tal-Alla l-ewwel ħaġa li tgħidilna hija hemm xi ħadd marit fostkom? Mela eżistijej iridu nirrealizzaw illi din hija sagrament għal min hu marit biex ifieq. Għandna bżonn nibdlu din mentalità
mhux aktar is-sagrament tal-aħħar għal min qed imut, imma s-sagrament għamilu marit. Ħalli dan isejjaħ il-presbiteri kienu dawk li jmexxu l-komunità, dawk li għalina llum huma s-saċerdoti. Issa hawnhekk hawn punt ħafna importanti. San Ġagbu qed jgħid ħalli dan min, il-marit isejjaħ il-presbiteri, din fiha ħafna riflessjoni x'nagħmlu. L-ewwel ħaġa, il-marit irid jitloba is-sagrament tad-dilka tal-morda. Aħna sistijej, dil-ħaġa inħoss li qegħdin nitilfuha ħafna drabi. L-ewwel ħaġa, is-sagrament tad-dilka tal-morda llum il-ġurnata ħafna drabi jiġi ċelebrat fil-maġġoranza fl-isptar. Jiena naħseb li tkun ħafna isbaħ li kieku jiġi ċelebrat id-djar fil-familji jew fil-komunità tal-parroċċa. Fil-komunitajiet parrokjali ħafna drabi isir fi żmien festa, fi żmien avvent, fi żmien randan, b'mod komunitarju u ħaġa tajba li din tibqa' ssir. Però hawnhekk għandna is-sens illi l-marit qiegħed jibgħat huwa għal saċerdot. Meta ħafna drabi dan is-sagrament inħalluh għal l-isptar, il-mentalità hija aktar faċli, m'hemm xejn ħażin l-sagrament isir fl-isptar, anzi għandu jsir. Id-dilka tal-morda fl-isptarijiet. Però xi drabi meta inħalluh biss għall-isptar, tidħol il-mentalità illi għal min wasal lejn l-aħħar tal-ħajja tiegħu. U dik naħseb irridu nkomplu niġġildula għax mhijiex mentalità tajba, mhijiex biblika. Illi dilka tal-morda hija għal min wasal fl-aħħar. Għal min wasal lejn l-aħħar ta' ħajtu l-Knisja għandha talb ieħor partikolari, għandha l-vjatku l-aħħar tarbina, biva tingħata wkoll id-dilka tal-morda, hemm talb ieħor, ma d-dilka tal-morda b'mod partikolari jekk jista' jkun u għandha mhux tingħata lejn l-aħħar. Imma fil-mument meta l-persuna għadha biex ngħidulek fiċ-ċans illi tfieq biex ikun parti mill-proċess ta' fejqan tal-persuna. It-tieni ħaġa li għandna hawnhekk illi l-marit irid jitlob huwa. Ħafna drabi sistijaj insibu ċirkustanzi meta pereżempju il-familjari jgħidulek tgħidlux fader li ħad tagħmillu l-griżma, għamel li ta' parsi qed iddur u mbagħad għamililu wara kif tgħidlu. Nifhmu aħna din is-sitwazzjoni imma għaliex ngħiduha għaliex ħafna drabi il-griżma, id-dilka tal-mordja, ġiet assoċjata mal-mewt, allura isek isma' jekk ġie l-fader għamillu l-griżma dan se jmut. Anka l-mod kif nitkellmu bil-Malti ngħidu qiegħed bil-griżma mela wasal lejn l-aħħar. L-attitudni tagħna bil-maqlub trid tkun qiegħed bil-griżma, wow mela hemm ċans li jfieq. Dik hija l-mentalità vera li għandu jkollna. Però xi drabi għadna ħafna. Ħafna drabi fl-isptar min jitlob is-sagrament tad-dilka tal-morda, jew il-familjari, jew in-nurses, għax jafu li parti mill-ħidma tagħhom illi jsejħu l-fader biex jagħmel id-dilka tal-morda l-griżma. Fl-isptar aħna ngħidula AOS għax nużaw it-terminoloġija bl-Ingliż, Anointing of the Sick. Però ftit drabi huwa l-marid stess li jitintalab illi jagħmel il-griżma. U naħseb dan huwa punt importanti li rridu nenfasizzaw ħafna. Huwa il-pazjent, huwa l-marid li jrid jitlob. Mhux qed ngħidha b'mod legali, ġifieri jekk ma jitlobx ma nagħmluhulux. Li qed ngħid huwa li il-pazjent minnu nnifsu irid jaraf li dan hu sagrament ta' fejqan u għandu jitlob u li jirċievi din il-laqgħa ma' Ġesu illi jfejjaq. Għax is-sagrament tal-morda huwa laqgħa ma' Ġesu li jfejjaq. Dak huwa s-sagrament tal-morda. Laqa ma' Ġesu li jfejjaq u kif ħanaraw anka ma' Ġesu illi jaħfer. Għaliex dawn it-tnejn imorru flimkien kif se naraw. Imma din eżisti nixtieq nenfasizza ħafna. Kemm għall-morda fid-dar u kemm għall-morda fl-isptar, kemm hu possibbli il-pazjent jitlob hu id-dilka tal-morda. Anka ma tix ċelebrata issa b'xi ħabi jew nistennew il-pazjent li jintilef minn sensih biex nagħmlu ilu. Daw kollha mentalitajiet li jridu jitbidlu eżisti. Għax maħniex nieħdlu fil-verità fiċ-ċelebrazzjoni ta' dan is-sagrament kif inhu meħtieġ.
U dina eżistijaj għanna bżon nejnu lil xurxin fija. Anka l-familjari, u kelkom ek nidukaw bil-mot il-mot lil xurxin. Anka ħna saċerdoti, forsi waħda mill-iżvantaġġi li s-sagrament tad-dilka tal-morda jsir fil-maġġoranza tiegħu fl-isptar, waħda mill-iżvantaġġi ta' dak hija li fil-komunità nisranija, fil-quddis tal-ħadd, ma tantx nipritkaw dwar is-sagrament tad-dilka tal-morda. Għax kif nafu ħafna drabi aħna s-sagramenti jkunu anke opportunità biex nagħtu katakezi, biex nagħtu talim. Però minħabba li fil-parroċċi ftit li xejn iċċelebraw id-dilka tal-morda, allura ftit li xejn nagħtu talim. Allura n-nies ħafna drabi ma jisimgħux fil-parroċċa illi għandhom jisimgħu, illi għandhom jibgħatu huma għas-saċerdot biex jagħmilhom iċ-ċelebrazzjoni tal-griżma tal-morda. Anke fl-qdiet u l-movimenti eżistijaj. Hemm bżonn li nwaslu aktar din il-kelma li jgħidilna San Ġagbu. Hemm xi ħadd marit fostkom, ħalli dan isejjaħ il-Presbiteri tal-Knisja. Il-marit, din anka turina illi l-marit biex isejjaħ is-saċerdoti jagħmlulu l-griżma. Jiġifieri il-marit mhux mitluf minn sensieħ. Ma jistax jagħmilha. Hija ħaġa wkoll il-marit la qed isejjaħu l-Presbiteri ma jistax joħroġ. Allura turina illi din it-talba tad-dilka tal-morda kienet tingħata għal persuni isma' li kellhom ċerta kondizzjoni. Mhux għax għandek uġigħ ta' ras, mhux għax għandek uġigħ fis-snin fil-ħanek. Jiġifieri is-sitwazzjoni għalhekk il-Knisja tirriserva s-sagrament tad-dilka tal-morda mhux għal kull mart imma għal mart li xi ftit serju. Lilek qed jimpedik fil-ħajja tiegħek. Issejjaħ il-Presbiteri jiġu huma għandek id-dar għad-dilka tal-morda għaliex inti ma tistax toħroġ. Allura turina li hemm ċerta kundizzjoni. Jew eżistijaj daħluha ma nibżawx. Jekk għandna ċerta kundizzjonijiet ma nibżawx. Mill-ewwel għandna nitolbu, mhux inħalluha lejn l-aħħar. Mill-ewwel għandna nitolbu li nirċievu s-sagrament tad-dilka tal-morda. Dawn jiġu jgħidilna San Ġagbu biex jitolbu għalih jidilkuh biż-żejt fi sem il-mulej. Il-Knisja fil-fatti fid-dilka tal-morda iżżomm dan li jgħid San Ġagbu. Għandha it-tqejjid tal-idejn għaliex Ġesu kien ipoġġi jdejh fuq il-morda. U dawn ifiqu. U Ġesu batna għalina poġġu jdejkom fuq il-morda u dawn ifiqu. Il-Knisja tobdi dan il-kman ta' Ġesu fis-sagrament tad-dilka tal-morda. Tpoġġi idea fuq il-marit għall-inżul tal-Ispirtu u għall-fejqan. Il-fejqan permezz ta' tqejjid tal-idejn. Għandna bżonn eżistijaj niħtlu ħafna aktar f'dak li aħna Ġesu tagħna, f'dak li aħna bħala Knisja. Għax ħafna drabi daw iridu ċinihom għal-riti u li tlifna is-sens ħafna profond tagħhom. Il-Knisja Kattolika iżżomm it-tqejjid tal-idejn bħala mezz ta' fejqan. U dan nagħmluh fis-sagrament tad-dilka tal-morda ma mhux biss. Imbagħad kif jitqawwek San Ġagbu issir it-talba tal-fejqan. U flimkien ma' d-dilka biż-żejt. San Mark jgħidilna li meta Ġesu bat l-Apostli biex ifejqu l-morda, għax Ġesu jridna nfejqu l-morda bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, ħarġu dilku l-morda biż-żejt u fejquhom. Iż-żejt huwa simbolu tal-Ispirtu u simbolu tal-fejqan. Dan iż-żejt huwa mbierek mill-isqof f'ħames ix-xirka flimkien maż-żejt tal-griżma tal-isqof u ż-żejt tal-katekumeni u t-talba li jagħmel l-isqof fuq iż-żejt tal-griżma tal-morda hija talba biex il-persuna tfieq ċara u tonda. Għalx il-grazzja li l-Knisja tistenna mis-sagrament tad-dilka tal-morda hija il-grazzja tal-fejqan spiritwali u l-fejqan fiżiku. Għax il-bniedem huwa ħaġa waħda. Ġesu ġie jfejjaq il-bniedem sieħ. Flimkien ma' diddilka biż-żejt mela għandna t-tqejjid tal-idejn fit-talba ta' fejqan permezz tal-dilka tal-morda, it-tqejjid tal-idejn, id-dilka biż-żejt u it-talba tal-fejqan fis-sagrament tad-dilka tal-morda tgħidlek. B'din id-dilka mqazza għat-tiba u l-ħnina kbira tiegħu jaqaf miegħek il-mulej bil-grazzja tal-Ispirtu Santu jaħfirlek dnubietek u jsalfak u jagħtik islim. Hija talba illi l-Knisja tagħtina sabiex nirċievu l-Ispirtu jaħfer u jisalva. U issa noqogħdu nifhmu xi tfisser anke l-kelma s-salva, ma dawn huma it-tlet elementi partikolari. It-tqejjid tal-idejn, id-dilka biż-żejt u it-talba.
Dina nixtieq inkompli nenfasizza ftit ieħor għaliex fi żminijietna eżistijej għandna għall-grazza tal-Alla tiġdid għat-talb tal-fejqan. Hekk laqat li jsiru apposta biex nirċievu l-fejqan, diversi laqat li ħaġa tajba. Anke l-Knisja tinkoraġġiha dan. Il-Kardinal Ratzinger kien ħareġ dokument fl-2008 propju biex nippromovu bħala Knisja it-talba l-fejqan. Però noqogħdu attenti wkoll li rridu nħarsu lejn is-sagrament tad-dilka tal-morda bħala talba l-fejqan. U nixtieq nagħmel appell lis-saċerdoti. Din hija t-talba ta' fejqan tagħna bħala saċerdoti. Din hija t-talba ta' fejqan tagħna bħala saċerdoti. Ejjew nemmnu f'din il-grazza li l-mulej biha lilna irid jagħtina. Lilna u permezz tagħna. Hija ta' ferħ meta aħna nitolbu mal-morda bħala saċerdoti. Mhux biss nikkunslaw bil-parir, nikkunslaw bil-preżenza, bil-karità, però il-infarġu bil-faraġġ li jagħtina l-Ispiritu kif jgħid San Pawl. Illi jiġi anke permezz tat-talba ta' fejqan fis-sagrament tad-dilka tal-morda. It-talba tal-fidi salva lil marit u l-mulej qajmu. Is-salva xiġifieri? Il-kelma is-salva fil-mentalità tal-Bibja mhijiex kif xi drabi nifhmu aħna is-salva ġifieri meta tmut issalva ruħek. Imma is-salva, salvazzjoni xi drabi hija l-istess kelma għal fejqan fiżiku. Fil-fatt il-Ġesu ġie insibuh jgħid il-fidi tiegħek salvatek u l-fidi tiegħek fejqitek. Hija l-istess ħaġa. Hija l-istess ħaġa. Il-fejqan huwa parti mis-salvazzjoni tagħna. Aħna l-mulej ma ġiex jisalva ruħna, ġie jisalva ruħna u l-ġisimna. Is-salvazzjoni f'ġisimna ngħidula fejqan fiżiku. Is-salvazzjoni f'ruħna ngħidula fejqan spiritwali. Ġifieri aħna nistgħu ngħidu l-missjoni ta' Kristu kienet li jsalvana, nistgħu ngħidu l-missjoni ta' Kristu kienet illi ifejjaqna. Allura meta hawnhekk San Ġagbu qed jitkellem illi t-talba tal-fidi s-salva lil marit nistgħu npoġġu anke b'dan il-mod it-talba tal-fidi tfejjaq il-marit u l-mulej jqajmu. Hawnhekk kelma jqajmu anke fl-istorja ta' Knisja isu kellha żewġ interpretazzjonijiet. Min kien qed jinterpreta iqajmu mill-mewt fl-aħħar jum? Tajjeb. Però iqajmu, min jgħidilna wkoll illi jekk dan kien marit, ġifieri mixħud sodda, l-mulej jqajmu, ġifieri jqajmu letteralment mis-sodda. Xi fih? Din turina l-aspettattiva li l-Knisja kienet tistenna li permezz tad-dilka tal-morda, il-morda jirċievu l-fejqan. U mbagħad ikompli jgħid, u jekk ikun għamel xi dnobiet jinħafrulu. Allura hawnhekk għandna t-tieni frott ukoll tas-sagrament tad-dilka tal-morda. Il-fejqan u l-maħfra tad-dnubiet. Hija minħabba di raġuni li ħafna drabi il-sagrament tad-dilka tal-morda, il-griżma tal-morda, kien qed jingħata lejn l-aħħar tal-mewt tal-persuna biex jinħafrula dnubieta fl-aħħar mument ħalli salva ruħha tmur il-ġenna. Li ġara huwa li qbadna ħanidu hekk grazzja waħda mis-sagrament tad-dilka tal-morda u infaħnija. Enfasizzajna lilha biss il-maħfra tad-dnub. Imma askapitu illi poġġejna ftit fil-ġenb il-grazzja l-oħra, il-grazzja tal-fejqan. Naħseb illum il-ġurnata eżistijaj qegħdin sitwazzjoni li nistgħu narfu dawn iż-żewġ grazzi partikolari marbutin mas-sagrament tad-dilka tal-morda, il-fejqan u l-maħfra tad-dnubiet, u għaldaqstant allura għandna iva nibqgħu niċċelebraw id-dilka tal-morda anke ma' min wasal lejn l-aħħar għall-maħfra tad-dnubietu f'dak il-kuntest, però għandna nibżgħu narfu iktar li s-sagrament ta' fejqan jakkompanjana f'proċess ta' fejqan, nitolbu d-dilka tal-morda fil-bidu tal-marda, mhux fl-aħħar tal-marda, fil-bidu tal-marda itolbu s-sagrament tad-dilka tal-morda. Nenfasizza, fil-bidu tal-marda itolbu s-sagrament tad-dilka tal-morda. Biex Ġesu jakkumpanjakom flimkien mat-tobba mal-għajnuna medika lil mulejjatina mill-aspett uman, imma jiena wkoll bil-grazzi tas-sagrament għal-fejqan fiżiku tagħna. Mbagħad inħallu dejjem kollox skont ir-rida tiegħu fidejh fil-ħajja tagħna. U nerġa' nenfasizza l-bżonn li nkunu aħna il-marit illi jitlob. Ħalli jkun konxu li qed jiltaqa' ma' Ġesu li rtifejqu li taħfirlu. Ċertament il-Knisja titlobna wkoll illi isma' il-maħfra tad-dnubiet dement il-persuni hija konxja għandha tintalab fis-sagrament tal-qrar l-ewwel, imbagħad jiġi ċċelebrat is-sagrament tad-dilka tal-morda. Jalla eżistijej hekk dawn ftit riflessjonijiet jgħinuna lkoll kemm is-saċerdoti u kemm il-morda sabiex aħna inġeddu
dan is-sagrament, niġġieldu l-mod kif niċċelebrawh u nagħmlu esperjenza profonda ta' Ġesu li jfejjaqna permezz tas-sagrament tad-dilka tal-morda.